Għala għajnejk. Aqra l-kelma f'sillabi u wara għidha sħiħa. Fl-aħħar tisma' r-risposta tajba mingħand l-għalliema. Għalaqhom. Madwarek. Għall-assa. Tinżillek. Tintuża. Titfalu. Ajruplan. Maltija. Magħmula. Jiġġieled. Settembru. Iftaħhom. Konserva. Attakki. Imdelka. Kullimkien. Filgħodu. Jgħidula. Pankrazju. F'pajjiżna. Magħluqa. Mill-Gambli. Affarijiet. Għadira. Magħmula. Pulpetti. Oranġo. Tassatejn. Tal-Franka. Midfuna.
Mill-ilma. Fjamingu. Tarah. Naġa. Bejjieħ. Fl-irdumijiet. Tagħha. Arah. Jagħtuh. Miżbuħ. Żgħira. M'għadekx. Differenti. Tara.